Sal-lum, pazjent li jidħol kmieni l-Isptar Mater Dei qabel x'intervent u ma jkunx hemm sodda lesta għalih, jew meta konsulent iħalli pazjent li fiq jitlaq id-dar sakemm jitlestew il-karti u l-mediċini meħtieġa u jistenna l-qraba jiġu għalih, kien jitħallaq jistenna f'kurutur fuq siġġijiet skomdi. Iżda bil-ftuħ ta' sena ġdida fl-isptar imsejħa Hospitality Lounge dawn il-pazjenti se jkollhom żona akkoljenti, poltruni, mwejjed, siġġijiet, televisions u kċina żgħira fejn jistgħu jistennew taħt is-supervizjoni tal-infermiera. Id-direttur tal-proġett Cecilia Falzon uritna differenza bejn fejn kienu jistennew il-pazjenti qabel u issa. Il-lok ma kienx approprijat għal dan ix-xogħol, huwa lok ta' kurutur, passaġġuż, jgħaddu ħafna nies minn hawnhekk, il-pazjenti dawk li jkunu daħlin l-isptar ikunu ħafna drabi nervużi anke forsi daħlin għal xi intervent jew hekk. Pazjent li jixtieq imur id-dar l-istess jixtieq jitlaq minn hemmhekk f'post komdu. U aħna dejjem ħassejna li ma kienx l-aħjar post għall-pazjenti tagħna. U anke it-tobba u l-infermiera tagħna kienu jkunu jaħsbuha darbtej qabel ma jtolbu l-pazjent jiġi hawnhekk. Ħafna drabi kienu jżommuhom fil-wards. Però meta jiġri hekk ma nkunux qed nagħmlu użu tajjeb mis-sodod. Falzon saħqet li minkejja li l-Isptar Mater Dei huwa kommess li joffri l-aqwa servizz lill-pazjenti, ma tagħmilx sens li pazjenti li ma jkunux morda jokkupaw is-sodod tal-isptar. Għalhekk dan il-lounge li qabel kien spazju moħli qed jitqies bħala parti mill-istrateġija fit-tul tal-Gvern biex tkun eliminata il-problema tan-nuqqas ta' sodod. Aħna qed nikkalkulaw li ħankun qed nifrankaw mal-1000 bedawer fil-ġimgħa, ġifieri snanna 40 sodda oħra. Da jfisser li nkunu nistgħu nżommu iżjed pazjenti il-barra mill-kuraturi, illi ma jkollna pazjenti mill-kuraturi mix-xitwa li għaddiet għall-ewwel darba minn Feta Mater Dei u wisna ftaħna sala ġdida. Fl-2012 kien hemm il-fuq minn 8,000 persuna li qattaw mill-inqas lejl fil-kurutur. Iżda bi pjan immedjat li involva l-ftuħ ta' żewġ swali ġodda u observation ward mal-emerġenza, din il-problema ttaffiet u mistennija tkun eliminata bl-istrateġija fit-tul li qed tkun implementata wkoll.